B'investiment ta' 13 miljun u 600,000 euro li ġejjin minn fondi Ewropej ġie mħabbar investiment tal-aktar sigurtà fil-fruntieri ta' pajjiżna. Permezz ta' dan l-investiment il-pajjiż se jkollu aktar informazzjoni dwar min qed jidħol f'pajjiżna u barra minn hekk l-uffiċjali tal-immigrazzjoni u awtoritajiet oħra se jkunu jistgħu jitlu f'din is-sistema u jiċċekkjaw jekk persuna għandix xi mandat ta' arrest jew reati kriminali. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa qal li dawn is-sistemi se jgħinu lill-korp. Dawn is-sistemi fost oħrajn ħajkunu qed jintroduċu sistemi teknoloġiċi, inkluż biometric systems fuq il-passaporti li allura jinaqsu mill-human errors jew mill-intħil tan-nies allura fihom fejn allura s-sistemi jkunu qed jaqraw il-minu awtorizzat jidħol fil-membri stati tal-EU jew le. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri qal kif dan l-investiment se jkun qed jarraf lill-membri tas-sigurtà li jkollhom informazzjoni għal min daħal f'pajjiżna li huma wkoll il-fruntiera tal-Unjoni Ewropea. Qal kif permezz ta' dan l-investiment se jkun hemm inqas abbużi bħal dawk li jippruvaw jitilqu minn pajjiżna b'passaporti folozz. L-Gvern kommessi li nibqgħu ninvestu fis-sigurtà ta' pajjiżna minn kulħadd. Illum qegħdin inħabbru investiment massiv fis-sigurtà ta' pajjiżna fil-border control. Iżda wkoll fl-istess ħin nibqgħu ninvestu fl-entitajiet kollha, inkluż fil-ħaddiema, fid-drittijiet tagħhom u fil-kundizzjonijiet tagħhom sabiex pajjiżna jkun wieħed sigur u l-Maltin u l-Awċin kollha jkollhom moħħ mistrieħ ta' sigurtà ġewwa pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Drinzot Soppardi qal kif il-fondi Ewropej qed jgħinu fit-tisħiħ tas-sigurtà. Dawn il-proġetti huma lkoll maħsuba biex isaħħu sistemi eżistenti kif ukoll daħlu sistemi ġodda marbuta mal-obbligi tagħna kemm bħala pajjiż innifsu kif ukoll bħala pajjiż stat membru tal-Unjoni Ewropea kif ukoll bħala pajjiż parti mill-żona Schengen.